Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Miżura favur trasport alternattiv b'viżjoni ambjentali u soċjali. Hekk ġiet deskritta l-miżura li daħlet fis-seħħ ftit jimilu fejn il-feri bejn il-Kottonera u l-Belt u bejn Taslima u l-Belt issa qibla ħlas meta wieħed juża tal-linja kard. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Jonathan Borch li elenka l-benefiċċji varji ta' miżura bħal din. Borch spjega li l-ħidma bejn Transport Malta u l-Gvern fl-aħħar xhur waslet biex aktar nies jużaw dan is-servizz, fejn mill-ewwel rispons jidher li mistennija jiżdiedu b'mod raġonevoli il-passiġġieri li jagħmlu użu minn dan it-traġett fil-portijiet ewlenin f'pajjiżna. Huwa xogħol li l-Gvern ilna naħdmu fuqu għal dal-aħħar xhur. Għadu kmieni wisq biex naraw il-figuri u n-numru ta' nies li għamlu użu minn dan is-servizz, imma mir-riżultati li għandna bħalissa ir-rispons kien ferm tajjeb. Ma' Jonathan Borch tkellimna wkoll dwar l-impatt ambjentali pożittiv li se tħalli din il-miżura e kif ir-riżors tal-baħar li maħniex neqsin minnu f'pajjiżna qed jintuża bħala alternattiv għall-infrastruttura. Dina se jkollok ħafna tnaqqis ta' karozzi fuq iż-żona tal-portijiet, għax għandek kif spjegajtlek l-ewwel għandek ukoll dawn il-bastimenti li qed jieħdu numru akbar milli tista' tieħu il-karozza tas-servizz tal-Malta Public Transport. Il-karozza tas-servizz tal-Malta Public Transport hija importanti għax hija l-karozza li qed twassal ukoll dak in-nies fuq it-terminals minn fejn se jimbarkaw biex jaqsmu għal Tri-Cities. Brabta ma' dan il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet sostna li minn barra li se tħalli aktar flus fil-but tan-nies, din il-miżura satejn biex ittejjeb il-kwalità tal-arja u tal-ħajja ġenerali għal residenti u tan-nies fl-inħawi tal-portijiet. L-importanza tagħha għandha diversi binarji. L-ewwel nett ovvjament dak l-iktar wieħed li jidher illi nippruvaw inħeġġu lin-nies li jużaw metodi alternattivi ta' trasport. Hija wkoll miżura ambjentali għax qed naraw illi bil-konġestjoni inqas fit-toroq, inqas użu ta' karozzi naraw li kun hemm inqas tħaħen fit-toroq u wkoll miżura soċjali. Minħabba l-fatt li hija b'xejn se nħallu iktar flus fil-but lin-nies li inti jekk ma tużax il-karozza iżda tuża l-feri għandek id-differenza bejn il-fuel u dak li kont ħallas bħala nolli li issa saret ovvjament ħafna iktar vantaġġuża biex mur bil-vapur. Sa dan it-tan Jonathan Borch tenna li wara trasport pubbliku b'xejn fuq l-art u issa fuq il-baħar qed inħarsu b'fiduċja għal aktar skemi pjanati għażmien li ġej bħall iżvilupp ta' din il-miżura b'ferri ieħor minn San Pawl il-Baħar għal Belt Valletta. M'għandix dubju dina tinħarsu lejha, dejjem jiddependi fuq ir-riżultati li se nieħdu minn dan it-traġitt li għandna bħalissa, imma iva. Huwa importanti li nifhmu li kull resource li għandna u kull point li nistgħu nużaw fejn nistgħu nżidu dan it-traġitt ikun ferm aħjar għalina